Jiena għal grazzja talla f'ħajti sibt ħafna mħabba. Allura din l-imħabba xħetta ma' dawn il-persuni vulnerabbli. Nancy Sherry ilha għal dawn l-aħħar 35 sena taħdem ma' nies li jinsabu f'qagħda vulnerabbli fosthom ma' nisa li waqgħu fil-vizzju ta' droga. Qabel kienet taħdem fil-qasam tas-saħħa fejn irrealizzat li seta tkun tajnuna l-bosta għalhekk ingħaqdet mat-tim tal-Caritas. Kont naħdem bħala nurse, kont naħdem il-Gynae Ward u kienu jidħlu matul il-lejl xi tfajliet bi problemi tan-nisa insomma. U konna nindunaw li kien ikollhom anke problema ta' droga. Ħafna drabi jkunu fil-prostituzzjoni. Anyway, u sibt ruħi wara 35 sena f'da x-xogħol. Nancy qalet lil TVM News li kemm ilha f'dan ix-xogħol ħadmet ma' kulħadd, iżda dejjem ħasset it-tbatija doppja li tgħaddi minnha mara meta tinħakem mill-vizzju. Ħafna aktar toqgħol għal raġuni li n-nisa ħafna drabi ħallu tfal warajhom. U għalhekk mara naħseb issiba ħafna aktar diffiċli biex tibda programm residenzjali. Jom il-ġurnata l-programm żviluppa, it-tfal jiġu anke jaraw il-mothers, il-ommijietom, jagħmlu anke sleepover. Niftakarni meta kont naħdem hawnhekk u l-programm kien mixed, kont ninduna li l-bżonn tan-nisa huwa totalment differenti minn tal-irġiel. U kont indunajt ukoll li t-tfajliet peress li Malti hija żgħira kulħadd jaf il-xulxin, it-tfajliet vera jħossuhom skomdi jiftħu ġertu issues quddiem l-irġiel. U rejt ix-xewqa li jibda programm għan-nisa tal-programm beda. Kienu jħossuhom ħafna komdi miegħi, jista' jkun jew jarawni mother figure. Tajt li dejjem ħadet ħsieb bħalli kieku ommhom. Issa jkun hemm momenti fejn trid tuża d-dixxiplina. Jien insejħilha tafla, jiġifieri nurihom li nħobbhom, nurihom li nirrispetthom. Mhux l-ewwel darba li kien hemm bżonn li nibgħat il xi ħadd barra mill-programm jiġi suspended u din hija xi ħaġa li kienet tweġġani ħafna. Fil-jum il-mara jitajt li tiqpa tittama li kull mara ikollha d-dinjità mistħoqqa. Jiena nixtieq li kull persuna, kull mara li hemm barra li qiegħda fil-problema ta' droga jew fil-prostituzzjoni u allura fil-problema ta' droga tfittex l-għajnuna. Ġifieri jiena din rajta fix-xogħol tiegħi nisa li kienu neqsin ħafna mill-imħabba u għalihom l-imħabba kienet biss abbuż. Nancy qalet li tagħti kemm tagħti dejjem ħasset li rċiviet ħafna aktar mill-Caritas, partikolarment meta tisma' l-kliem Nancy nħobbok meta tkun ta' spalla għall-vittmi.